Il-Prim Ministru Joseph Muscat flimkien mal-Kabinett qal li l-ewwel riforma s-sena d-dieħla se tkun dik ta' rappreżentanza ekwa tal-ġeneru fil-Parlament. Dr. Muscat qal dan waqt il-bdil tal-awguri tradizzjonali tas-sena ġdida mal-President ta' Malta Mary Louise Colero Prieka. Qal li l-Gvern se jimpenja ruħu li jkun hemm diskussjonijiet mal-Oppożizzjoni biex naslu għal soluzzjoni. Qal li dan se jsir permezz ta' Green Paper li se tistaqsi mistoqsijiet ċari f'dan ir-rigward. Akkumpanjat minn bosta ministri u segretarji parlamentari, il-Prim Ministru rendi konta dak li sar matul is-sena u semma li l-priorità tal-Gvern kienet li jassigura li tkabbir ekonomiku jasal għand kulħadd. Dwar il-qasam tal-kera, Dr. Muscat qal li fil-ġimgħat li ġejjin il-Gvern se jibda juri bil-fatt il-ħidma tiegħu f'dan il-qasam wara konsultazzjoni pubblika li saret dwar is-suq tal-kera. Il-Prim Ministru temm id-diskors tiegħu billi taħaj li l-President ta' Malta Mary Louise Colero Prieka għall-Presidenza tagħha li se tintemm matul is-sena d-dieħla. Min-naħa tagħha l-President Mary Louise Colero Prieka ferħet li l-Gvern tas-suċċessi kbar li kiseb pajjiżna fil-qasam ekonomiku. Hija qalet li l-Gvern għandu issa jassigura li ħadd ma jħossu anqas minn ħadd. Qalet kif pajjiżna għandna nibnu kultura ta' solidarjetà soċjali flimkien. Hija faħret ukoll id-deċiżjoni tal-Gvern li jagħti l-vot li żgħażagħ ta' 16 sena u ringrazzjat lill Prim Ministru għal mod kif dejjem irreaġixxa l-kritika li ġieli għamlet. Fi żjed skambji ta' awgurji fil-Palazz Presidenzjali fil-Belt Valletta, il-President ta' Malta laqgħet lill-Speaker Angelo Farrugia flimkien ma' delegazzjoni miż-żewġ naħat tal-Kamra. Il-President widbet lill-membri parlamentari għall-imġiba tagħhom għax qalet li mhux qed tkun waħda eżemplari, hija appellat sabiex waqt is-seduti jkunu iżjed kawti għax inkella ser ikomplu jitilfu r-rispett. L-Speaker wera l-bil tiegħu mal-President iżda nnota li dan isir fi ftit seduti huwa ta' rendu kont tal-ħidma parlamentari matul din is-sena li ddeskriva bħala waħda eċċezzjonali għal kif matul din is-sena il-Parlament għadda 46 liġi iltaqa' 120 darba u kien hemm 149 laqgħa tal-kumitati. Ħabbar kif jannar li ġej l-Speakers kollha tal-pajjiżi tal-Commonwealth se jiltaqgħu f'pajjiżna. Flaqa separata mal-ġudikatura, il-President ħeġġet lill-imħalfin u l-maġistrati biex jagħtu widen iżjed li tfal fix-xogħol tagħhom fil-qrati. Dan għax qalet li tfal hemm bżonn jistemm iżjed il-leħen tagħhom meta fost oħrajn il-ġudikatura tagħti s-sentenza tagħha. Il-President faħret il-fatt li issa hemm parità bejn in-nisa u l-irġiel fil-ġudikatura. Min-naħa tiegħu il-Prim Imħallef Joseph Azzopardi ringrazzja lill President li stqar li kienet punt ta' referenza għall ġudikatura li sfortunatament għandha l-limiti tagħha ma' min tista' tikkoordina ċertu affarijiet. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.